L-ixxu tal-fertilità mhux ta' kulħadd l-istess u għalhekk it-tiġdid li emenda u tgħeb il-liġi tal-IVF huwa fl-aħjar interess tal-familji Maltin u Għawċin. Kien dan kliem Claudette Abela Baldacchino li grazzi għall-IVF illum hiju żewġa ilhom sena ġenituri ta' tewmin. Hija spjegat ma' News li minkejja li s-servizz tal-IVF mingħajr ħlas Mater Dei huwa wieħed eċċellenti, numru ta' persuni bħala bil-liġi kif inni fil-preżent ikollhom jirrikorru għas-servizz barra minn xtutna. Aħna minna l-IVF diversi drabi, għamilnija Malta qabel daħlet ir-liġi ma kienx irnexxiet morran barra l-pajjiż ma kienx irnexxiet lanqas. Ġejna lura is-servizz ta' Mater Dei huwa servizz tajjeb ħafna, però sfortunatament lanqas ma rnexxiet u meta kont mort għand il-ġinekoloġista wara li kelli miscarriage kien qalli nissuġġerilek li terġa' tmur barra l-pajjiż. Claudette tistqar li dan kellu jkun il-vjaġġ li għamilha Om li kellha kliem ta' kuraġġ għal dawk il-koppji li għaddejjin mill-IVF. Li xu mhijiex taqtax qalbek, għax li kienu jgħidu li taqtax qalbek, jew lilna kienu jgħidulna taqtawx qalbkom, imma ħadd ma jkun jaf, ħadd ma jgħid fiż-żarbun ta' ħadd. L-IVF is not a walk in the park u li xu tagħna mhijiex li xu ta' ħadd ieħor, però nemmen illi b'service estis bħal meta jipproponi l-gvern, żgur li ser jkun qed jgħin ħafna u ħafna aktar familji u ser ikollna ħafna u ħafna aktar tfal illi jitwildu permezz ta' servizz li jkun qed joffri l-Gvern Malti. Fi kliem Claudette pass importanti ieħor kien meta il-Gvern awtorizza żieda ta' mizzija li speċjali lil koppji li għaddu minn trattament tal-IVF f'Malta u barra il-pajjiż. Din hija miżura soċjali li għandha lan li tnaqqas id-tbatija ta' dawn il-koppji. Definittivament ikolla bżonn il-mizzija biex ittaffi ftit mill-pis għaliex għandek ħafna żjarat li titagħmel fil-kliniċi sew privati jew inkella Mater Dei iktar u iktar jekk trid tissifer barra l-pajjiż għandek biss il-vjaġġ li tivvjaġġa barra l-pajjiż diġà se jħoddlok iktar ħin u allura żgur illi għandek bżonn dawn il-mizzija. Claudette appellat ukoll biex dawk li bħala u bħal żewġa għandhom it-tfal permezz tal-IVF ikunu voċiferi dwar is-suġġett biex ikompli jsir aktar titjib għal koppji mhux biss tal-preżent iżda anke tal-futur. Din hija ixu li hija ixu ta' silenzju. Ftit għandna nies li jitkellmu fuqha u jalla jkun hemm aktar nies li joħorġu fil-beraħ u jitkellmu dwar l-esperjenzi tagħhom.